Il-qasma fil-Partit Nazzjonalista hija ċara. Membri tal-Eżekuttiv Nazzjonalista ħassewhom skomdi wieġbu dwar il-kap Bernard Grech u ma ċaħdux li hemm manuvri biex Charles Bonello ittellaq waħdu għal Segretarju Ġenerali. Fost dawk li ma weġbux kien hemm Michael Fenekadami, hu id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami u impjegat ta' David Casa. Taħseb li qed isiru manuvri biex Charles Bonello jikkontesta l-Segretarju Ġenerali waħdu? L-istess Kyle Mifsud, kunsillier nazzjonalista fiż-Żurrieq u ħaġa waħda ma' Roberta Mezzola. Taħseb li qed isiru manuvri biex Charles Bonello jikkontesta waħdu għal Segretarju Ġenerali? M'għandekx kummenti? Anke d-Deputat Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici kienet skomda twieġeb. Għandu għazbiz beda l-proċess. Imma għandek opinjoni bejn Stefan Caruana u Charles Bonello? Bħalhom kien hemm ħafna oħrajn li baqgħu deħlin fid-dar ċentrali b'rashom baxxuta. Taħseb li qed isiru manuvri biex Charles Bonello jikkontesta waħdu għal Segretarju Ġenerali? Għandek fiduċja f'Bernard Grech? M'għandekx kummenti? M'għandekx fiduċja fih? M'għandekx kummenti? M'għandekx fiduċja fih? M'għandekx kummenti? M'għandekx fiduċja fih? M'għandekx kummenti? M'għandekx kummenti? M'għandekx kummenti? M'għandekx fiduċja fih? Fost dawk li saqsejna jekk għandhomx fiduċja dwar il-kap, kien hemm bint it-teżorier tal-Partit Nazzjonalista Veronika Pericikalaxxone li bint il-Viċi Kap Nazzjonalista Elix Pericikalaxxone. Fiduċja f'Bernard Grech? Wara l-artiklu li kiteb Emanuel Gallia, missier is-sieħba ta' Delija kontra Bernard Grech u bil-kap nazzjonalista jarmi lil Gallia billi jgħid li ma jafx minnu, anke jekk Gallia apparti li hu l-kunjatu ta' Delija huwa wkoll attivist nazzjonalista qawċi minn familja magħrufa, it-tensjoni u l-ġlied fil-Partit Nazzjonalista raġa ħareġ fid-dera fl-aħħar jiem. Il-ġlied u l-konfużjoni qed jikkargaw meta bħalissa għaddejn manuvri biex Charles Bonello, il-mażul ta' konsipien, jidher li se jtellaq waħdu għal kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista.